Bilan li jkomplu jissaħħu l-forzi dixxiplinati f'pajjiżna se jsiru numru ta' reklutaġġi fil-korpi dixxiplinati kollha. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Intern Carmelo Abela waqt il-ħatra ta' 55 soldat ġdid fil-Forzi Armati ta' Malta. Minnhom 50 huma irġiel u 5 nisa. Biex b'kollox matul din il-leġislatura ngħatat opportunità ta' karriera lil-1000 żagħżugħ u żagħżugħa fil-korpi dixxiplinati kollha. Kull korp dixxiplinat li huma 4 ser ikollna reklutaġġi fl-4 kollha li huwa investiment bla preċedent tal-Gvern fil-forzi dixxiplinati kollha li nofru karriera u opportunità ta' xogħol lil dawn iż-żgħażagħ li jservu fil-korpi dixxiplinati tagħna. Naturalment l-investiment fir-riżorsi uman huwa importanti ħafna u essenzjali ngħid jien. U allura miegħu norbtu l-importanza tat-taħriġ u għalhekk l-enfasi li qed nagħmlu anke fuq l-akkademja, l-korpi dixxiplinati x'it-taħriġ huwa sine qua non biex ntejbu s-servizz tagħna. Fil-fatt f'dawn l-aħħar 4 snin il-Gvern investa ma' €900,000 f'taħriġ lis-soldati u dan apparti l-investiment kbir fl-apparat tal-Armata fosthom dak ta' €40 miljun fix-xiri ta' 3 helikopters ġodda. Bir-rekruti l-ġodda li l-4 ħalfu qudiem il-familjari tagħhom u l-ogħla awtoritajiet tal-Armata li jkunu fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u li jiddefendu lil Malta kontra l-edewwa kollha, in-numru ta' soldati fl-Armata laħaq 72% tal-mira illi għandu jkollha armata kompluta. Il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati, il-Brigadier Ġeffri Kurmi, fisser kif biex ikun antiċipat il-bżonn tal-Armata fit-tul ma jistgħux ikunu reklutati s-soldati żejda li hemm bżonn f'Salt u dan fid-dawl tal-vojt kbir li jkun hemm meta dawn jirtiraw bil-pensjoni tas-servizz 25 sena oħra. Wasaħaq li r-rekluti l-ġodda se jtaffu l-pis u s-sagrifiċċji tas-soldati eżistenti li mhumiex qed ilaħqu mad-domanda tax-xogħol mitlub mill-Armata. Filwaqt li fakkar li l-kors tat-taħriġ li temmew jissarraf taħriġ ta' livell 3 fil-kwalifikazzjoni nazzjonali, ħeġġeġ li r-rekluti jieħdu l-opportunitajiet ġodda ta' taħriġ li bdew ikunu offruti fl-aħħar snin.